Alexis Kallus reġa' appostu fih dan il-Partit Nazzjonalista. L-eks viċi sindku ta' Ħalsafi li ħaddan twemmin tal-lemin estrem se jikkontesta l-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu li ġej. Minkejja li fl-2005 kellu jirreżenja wara li ddeskriva qdiet mhux governattivi li jaħdmu fost l-immigranti bħala mafja. Alexis Kallus kien ta' wkoll permess biex jintużaw uffiċini tal-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi għal laqgħa organizzata mill-mexxej tal-Partit tal-Lemin Estrem Norman Lowell. L-attitudni estrema tal-Alexis Kallus ħarġet mod evidenti wkoll meta esprima qbil mad-deċiżjoni ta' 50 sena ilu li l-nies ta' twemmin laburista jindifnu fil-miżbla. Imma wara din l-imġieba li 7 snin ilu waslet ar-riżenja tiegħu minn viċi sindku, Alexis Kallus ingħata l-barka mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista biex jerġa' jikkontesta f'ismu l-elezzjonijiet lokali ta' Marzu li ġej. Alexis Kallus huwa n-neputi ta' Lorenz Gonzi, hekk kif missieru u mart il-Prim Ministru Kate Gonzi huma aħwa. One News huwa infurmat li ħafna residenti f'Ħalsafi qed jesprimu b'mod pubbliku id-diżappunt tagħhom għad-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista li jħalli lil Kallus jerġa' jkun fuq il-lista tiegħu. Qed jintqal jekk Kallus jiġi elett fil-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi terġa' tidħol politika tal-Lemin Estrem f'lokalità li fiha jgħixu għad kbir ta' immigranti irregolari.